Għaddejjin l-aħħar preparamenti biex nhar il-ħadd li ġej, fl-10:09 filgħodu l-Partit Laburista jkompli jkun qrib il-poplu. L-attività se ssir fiċ-Ċentru Laburista ta' Ħaddingli u se jindirizza l-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Din se tkun l-ewwel attività li fiha se jitkellem il-Prim Ministru wara li se jkun ħasem flimkien ma' mexxejja Ewropej oħrajn fis-Summit tal-Komunità Politika Ewropea fil-Moldova. Dwar l-attività tal-ħadd tkellimna mal-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista li ddiskrivija bħala okkażjoni fejn wieħed jista' jifhem aktar ix-xogħol li qed isir għal ġid ta' pajjiżna. Din l-attività politika se tkompli turi biċ-ċar l-impenta tal-Gvern biex ikompli jwettaq il-manifest tiegħu Malta flimkien. Naturalment il-Prim Ministru mistenni li jkompli jitkellem dwar ix-xogħol li qed jagħmel il-Gvern f'pajjiżna imma wkoll iktar importanti ngħid jien fuq ix-xogħol li qed iridu nagħmlu biex inkomplu nwettqu il-manifest elettorali Malta flimkien.